Il-Grupp Fortina indirizza diversi rapporti fil-midja soċjali fl-aħħar jiem brabta mal-kwistjoni tal-art f'tinje wara r-rapport tal-Awditur Ġenerali. Spjega li r-rapport tal-NAO kien dwar it-tneħħija ta' ċerti restrizzjonijiet kontratwali u mhux l-akkwist ta' xi waħda mill-partijiet tal-art in kwistjoni li ġiet akkwistata bi tliet atti notarili separati fl-1991, fl-1996 u fis-sena 2000 rispettivament. Il-grupp kompla li bil-kontra da dak li qalu diversi rapporti fil-medja u s-sit waħdini ta' dawn il-proprjetajiet u m'hemm l-ebda kirja jew xi forma ta' possess temporanju jew bil-kundizzjonijiet kif nu anka reġistrat pubblikament. Intqal li l-atti ta' akkwist ta' tliet kuntratti kien fihom kundizzjonijiet restrittivi, inklużi rekwiżiti li partijiet magħżulin tal-artijiet jintużaw għal estensjonijiet tal-lukandi u f'ċerti każi b'limitazzjonijiet tal-oli. Fil-2017 fil-waqt li l-Fortina mxiet ma' dan il-pjan intalbet l-approvazzjoni tal-Awtorità tal-Artijiet biex tneħħi xi wħud minn dawn ir-restrizzjonijiet fuq porzjonijiet, speċifikament magħżula fil-waqt li jinżammu l-operazzjonijiet ewlenin tan-negozju tal-lukandi f'konformità sħiħa ma' rekwiżiti applikabbli kollha. Innota li l-leġiżlazzjoni fl-2024 stabbilixxiet qafas komprensiv li jirregola l-valutazzjonijiet tar-renunzji tal-kundizzjonijiet ta' kuntratti tal-art tal-Gvern. Dan il-qafas ma kienx jeżisti meta l-Grupp Fortina sottometta l-applikazzjoni tiegħu fl-2017. Fil-fatt intqal li kieku l-valutazzjoni tal-proprjetajiet saret illum taħt il-qafas legali eżistenti, ir-renunzji meħtieġa kienu jinkisbu bi prezz sinifikament aktar baxx minn dak li kien impenja ruħu għalih. Għaldaqstantenna li l-analiżi preliminari tar-rapport tal-NAO għandu nuqqasijiet sinifikanti fil-valutazzjonijiet imsemmija li dwarhom il-grupp għandu riservi serji. Kien għalhekk li l-Grupp Fortina talab formalment aċċess għal rapporti sħaħ ta' valutazzjoni mill-NAO. Qal li minkejja relevanza u l-importanza pubblika tal-kwistjoni din id-dokumentazzjoni għadha ma ġietx ipprovduta lilu. Fl-istqarrija l-Fortina appellat lil mezzi tax-xandir biex jiżguraw li r-rapportaġġ ikun ibbażat fuq fatti verifikati aktar milli fuq spekulazzjoni.